Meta tnejn bdiet tinstema' l-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista biex iwaqqgħat ċens tal-Workers Memorial Building is-sit minn fejn taħdem il-General Workers Union, l-avukati tal-istess union talbu biex l-imħallef tirrikuża minn dan il-każ. Fi kliem ieħor ma tkunx li tisma' il-kawża. Il-General Workers Union qed targumenta li l-imħallef Jacqueline Padovani Grima m'għandix tisma' l-każ. Dan għaliex tidher għall-Partit Nazzjonalista hemm id-ditta Fenech and Fenech li wieħed mill-imsieħba ewlenin tagħha huwa Kenneth Grima. L-avukat Grima hu l-imħallef. Fenech and Fenech hija d-ditta legali fejn hemm ukoll fit-tmexxija tagħha l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista hemm Fenech. Inserta li r-raġel ten Fenech ukoll għandu parentela mal-imħallef. L-avukati tal-General Workers Union qalu li l-ġustizzja mhux biss trid issir, iżda trid tidher li tissir ukoll u għamlu l-każ tagħhom billi rreferew għal sentenzi riċenti tal-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem. Naħa l-oħra Jason Azzopardi li jgħid fit-tim legali tal-Partit Nazzjonalista qed jargumenta li f'dan kollu m'hemm ebda konflitt interess u insista li l-każ għandu jinstema' mill-imħallef Padovani Grima.